Il-U-turn tal-Partit Nazzjonalista dwar il-mina bejn Malta u Għawdex hija prova oħra li l-Partit Nazzjonalista ma tistax toqgħod fuqu. Hekk saħaq il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt attività politika taħt it-tinda f'Ħalaxaq. Il-Prim Ministru spjega li l-Partit Nazzjonalista ilu jwiegħed din il-mina mis-sena 2010 biex imbagħad reġa' wiegħda qabel l-elezzjoni tal-2013 u tal-2017. Madankollu wara li l-Parlament kollu vvota favur din il-mina, waqt dibattitu bejn il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Kap Nazzjonalista Adrian Delija, Delija der dubjuż dwar jekk irridx li dan il-proġett isir. Nuqqas ta' kredibilità u nuqqas gravi ħafna li inti qed tgħid lin-nies illi wettom darbtejn f'manifest elettorali li vvutajt favur fil-Parlament u li xorta issa ħatmur lura minn kemmtek dik turi lin-nies ħaġa waħda li ma jistgħux jafdawk. Lilna lin-nies jistgħu jafdawna. Dr. Muscat stqar li min-naħa l-oħra, Gvern Laburista ma jitħaqx bil-poplu. Dan hekk kif dan il-Gvern għandu viżjoni, l-għaqda u l-konsistenza, tliet elementi importanti fit-tmexxija tal-pajjiż. Il-Prim Ministru Joseph Muscat stqar li Ħalaxaq huwa eżempju ċar ieħor ta' lokalità li fih il-Partit Nazzjonalista ma rridx li jsiru l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, hekk kif ikkontesta biss kandidat wieħed f'isem il-Partit ta' Adrian Delija. Għalli din mhux biss hija strateġija antidemokratika, iżda wkoll ta' disrispett kbir lejn il-votanti nazzjonalisti. Jekk xejn għandu biex ikun office persuna illi tivvota lil Partit Nazzjonalista, dawk il-persuni nħeġġiġhom u ħorġu vvotaw xorta u uru l-protesta tagħkom billi tivvotaw lil kandidati tal-Partit Laburista. Dr. Muscat qal kif il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija qed jipprova jagħti stampa skorretta u jpenġi l-barranin bħala l-għadu tal-Maltin. Madankollu huwa stqar li minn meta Malta ssieħbet fl-Unjoni Ewropea ftaħna l-bibien għall-Ewropej u ma jista' qatt ikun hemm xi tip ta' kwota ta' kemm jidħlu barranin f'pajjiżna. Madankollu huwa stqar li l-idea li l-barranin qed ikabbru l-ekonomija hija żbaljata għall-aħħar. Aħna m'għandna jkollna xejn kontra ħadd. Il-barranin jiġu għax hawn ix-xogħol. Mhux kif jgħid Adrian Delija li x-xogħol qiegħed hawnhekk għax hawn il-barranin. Il-Prim Ministru Joseph Muscat stqar li għalkemm il-Partit Nazzjonalista qed jipprova jilgħab moħħ l-elettorat u jagħti l-impressjoni li l-Partit Laburista se jirbaħ l-elezzjoni faċilment, fil-25 ta' Mejju vot lil kandidati kollha tal-Partit Laburista huwa vot ta' qbil mal-miżuri kollha u l-kisbiet kbar li jagħmel il-Gvern fl-aħħar snin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.